Il-kandidat nazzjonalista f'elezzjoni ġenerali Kevin Kassar qal li l-ikel bi prezz stabbli parti mill-inizjattiva ta' stabbiltà fil-prezzijiet iqabdek l-iskorbut marda tas-seklu 18. Fit-Times ħaten Beppe Fenekadami kritika l-inizjattiva ta' stabbiltà u qal li jekk tikol biss l-ikel ta' stabbiltà u skontu dinja l-lista tal-Labor taqbdek din il-marda ġejja minn żmien il-kavallieri u l-kursara li kienet taqbad lil baħħara fuq vjaġġi fit-tul. L-iskorbut illum hija marda rari f'pajjiżi żviluppati u taqbad għax ikollok nuqqas ta' vitamina C. L-effetti tagħha fost oħrajn huwa li twaqqas snien. Kassar ikkritika l-inizjattiva ta' stabbiltà b'aktar minn 400 prodott bi prezz stabbli wara ftehim bejn il-Gvern mal-importaturi u ma tal-ħwienet. Bernard Grech ukoll kien kritika l-inizjattiva ta' stabbiltà fejn qabbel din ma' tneħħija ta' tfarfir taż-żeba'. Kassar li kien ikkontesta l-elezzjoni tal-2017 mal-Partit Nazzjonalista iżda baqa' ma nġabarx u s-supervja meta laħaq Adrian Delija bħala kap mhux l-ewwel darba li jikteb kontra l-inizjattivi ta' Gvern Laburista, apparti li jinfex f'tajjir fil-konfront tal-Laburisti. Fil-fatt kien qal li qed jikkwota survey fejn qal li l-inqas edukati fil-pajjiż jappoġġjaw lil Partit Laburista. Inċidentalment fl-istess jum li Kevin Kassar qal li l-prezz stabbli fuq prodotti essenzjali qabdek marda tas-seklu 18, il-Gazzetta kulħadd irrapportat li aktar minn irdupjaw il-ħwienet imsieħba fl-inizjattiva ta' stabbiltà. L-inizjattiva bdiet b'200 ħanut u llum dawn telgħu għal 517 fejn aktar ħwienet anki żgħar issieħbu f'din l-inizjattiva permezz ta' applikazzjoni sempliċi fuq ekonomija.gov.mt. Il-kulħadd irrapportat mhux biss fuq ir-rispons pożittiv iżda anki dwar kif l-proċessar tal-applikazzjonijiet huwa wieħed effikaċi. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri meta kienet imħabbra din l-inizjattiva mill-Prim Ministru Robert Abela kien spjega kif l-aktar minn 400 prodott essenzjali li raw roħs ta' 15% fuq il-prezz rakkomandat u se jżommu l-istabilità fil-prezz ġew magħżula wara analiżi bir-reqqa dwar li ma huma dawk l-aktar prodotti konsmati u li kienu raw żieda fl-aħħar xhur.